Din il-legal notice qed iġġibna f'sitwazzjoni impossibbli. Ħadd ma jista' jippretendi li l-NGOs waħedhom ikollhom iġorru l-piż kollu fuqhom ta' xogħol amministrattiv illi qed jiġu mitluba qisu aħna il-kriminali. L-NGOs m'għandhomx jintrabtu mal-ħasil ta' flus. Sostnit dan il-President Emeritu Marie-Louise Colero Preca waqt il-laqgħa virtwali organizzata mill-Fakultà Tisħiħ tas-Soċjetà fejn diversi rappreżentanti ta' numru ta' NGOs esprimew it-ħassib tagħhom fuq il-liġi l-ġdida li ħareġ il-Gvern ta' Roberta Bela. Marie-Louise Colero Preca insistiet li ma jistax ikun illi l-organizzazzjonijiet non-governattivi inkomplu nafġuhom iżda għandna dmir illi insaħħuhom. Taf il-waqt li sostniet li b'vuċi waħda jridu jkunu insistenti f'din il-kwistjoni sabiex jaslu bil-għan illi jikkonvinċu lill-awtoritajiet għax fi kliema din mhux kwistjoni ta' one size fits all. Hija qalet illi l-NGOs ma jridux taħwit iżda għajnuna. Dan fil-waqt li bosta komplow juru l-għadab tagħhom għal din id-deċiżjoni b'liġi ġdida mingħajr konsultazzjoni mas-settur. Numru ta' parteċipanti minn kull sfera ta' volontarjat sqarrew illi fil-waqt li huwa imperattiv illi jkun hemm trasparenza f'kull qasam ma tistax tixħed aktar pejs fuq iż-żgħir. Huma saħħu illi iż-żieda qawwija fil-burokrazija apparti li ser tkun qed iżżid l-ispejjeż tal-NGOs ser tkun ukoll qed tnaqqas il-motivazzjoni tal-persuni sabiex jipparteċipaw f'dan il-qasam għad-detriment tas-soċjetà Maltija. Buħud jisqu diġà illi b'dan l-andament might as well jalqu. Fost dawk illi parteċipaw kien hemm SOS Malta, il-Fondazzjoni Richmond, nies involuti fil-każini tal-banet, għaqdiet tas-soċjetà ċivili u oħrajn.